B'investiment ta' aktar minn €2 miljun b'kofinanzjament minn fondi Ewropej tħabbar proġett ġdid ta' konservazzjoni tal-baħar ta' madwarna. Waqt konferenza l-aħbarijiet li ġiet indirizzata mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli ingħad li dan il-proġett mill-Gvern permezz tal-ERA u b'kollaborazzjoni ma' numru ta' dipartimenti waqdiet u msejjes fuq 5 pilastri. Dawn huma l-użu sostenibbli tal-baħar, riabilitazzjoni tal-ispeċi, l-involviment tas-sajjieda u dawk kollha li għandhom x'jaqsmu ma' dan is-settur, it-tisjieħ tal-ħiliet u l-użu ta' prattiċi responsabbli. Tkellimna mal-manager tal-proġett Mrejn Rizzo. Il-proġett qed iħares li diversi aspetti tal-baħar, inkluż il-qiegħ tal-baħar u speċi diversi li hemm fil-baħar, u qed jirrikonoxxi r-rwol pereżempju li għandhom is-sajjieda fil-maniġġjar tal-baħar. Ġiet iħares lejn l-maniġġjar tal-baħar kemm min-naħa ta' użu tal-baħar kif ukoll però min-naħa ta' restawr tal-ċertu habitats li jeżistu fil-baħar. Il-Ministru Dalli tkellmet dwar l-importanza ta' dan il-proġett. Sa permezz ta' dan il-proġett li jġib flimkien sew NGOs, sew aġenziji differenti tal-Gvern. Qegħdin naraw li nkomplu nħarsu l-integrità ambjentali tal-baħar marittimu fil-waqt li nkunu qegħdin naraw li mwi dik l-attività ekonomika li ma tkunx qed tagħmel ħsara lill-ambjent ta' madwarna imma tkun qed toħloq il-ġid.